L-iskola primarja taż-Żebbuġ li nfetħet aktar minn 60 sena ilu se tkun qed tingħata dehra aktar ġdida u moderna b'investiment ta' 3 miljun euro. Ħabbar dan il-Gvern f'konferenza tal-aħbarijiet waqt li l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana marret iżżur din l-iskola f'Għawdex. Fil-fatt ġie spjegat kif dan il-proġett ta' riġenerazzjoni se jkun qed jinvolvi tisbieħ estensiv tal-iskola primarja eżistenti u huwa intenzjonat li joffri spazji edukattivi moderni, aċċessibbli u komdi għall-istudenti u għall-edukaturi. Apparti t-tisbieħ komplet tal-iskola minn ġewwa u minn barra, il-proġett se jinkludi d-disinn mill-ġdid tal-ispazji miftuħa u rikreattivi kif ukoll il-ħolqien ta' spazji ġodda għat-tagħlim ta' suġġetti ekstrakurrikulari. Permezz tal-proġett se tkun indirizzata wkoll l-aċċessibilità fil-binja biex tkun skont il-liġi. Bħala parti mill-proġett se jkunu installati servizzi ġodda, fosthom servizz ġdid ta' dawl, ilma u dranaġġ, kameras tas-sigurtà, konnettività tal-internet, alarm u servizzi ta' fire safety. L-iskola se jkollha wkoll amara ġdida kif elenka l-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħha Neville Young. Dan l-investiment ħajkun qiegħed jara li din l-iskola tiġi aġġornata bis-sistemi tagħha kif ukoll l-infrastruttura għal ħtiġijiet tal-lum. Ħtiġijiet ukoll li jinkludu l-element ta' persuni b'diżabilità bi bżonnijiet speċjali. Sabiex jiġifieri din tiġi aċċessibbli għall-istudenti u l-edukaturi kollha. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana tenniet li biex ix-xogħol isir b'ritmu maġġel u biex ikunu mħarsin it-tfal u l-edukaturi sakemm isir ix-xogħol it-tagħlim ser jingħata fi klassijiet temporanji fl-istess post tal-iskola eżistenti biex it-tfal jibqgħu jitgħallmu fl-ambjent tal-iskola tagħhom li huma imdorrijin fih. Din hija skola li hija wkoll dyslexia friendly u allura rridu nkomplu bl-impenn tagħna biex ikollna skejjel li jkunu tassew adegwati u attrezzati għal bżonnijiet ta' l-istudenti tagħna biex ikollna edukazzjoni kwalitattiva, però li jkollna wkoll infrastruttura skolastika li tkun b'saħħitha u tilqa' għad-domanda illi għandna skont l-eżiġenzi edukattivi tal-lum.